Joseph Gali ta' 58 sena mill-Birgu ġie kundannat somma rekord ta' 20,000 euro kif ukoll 9 xhur ħabs wara li ammetta illi rema l-kelba Gaja tar-razza boxer fi skip fil-Kalkara. Ir-raġel ġie arrestat wara li l-Pulizija intensifikat l-investigazzjonijiet tagħha dwar dan il-każ. Fil-qorti ingħati li Gali kien qal lill-Pulizija illi ddeċieda li jarmi lill-kelba minħabba li hija marida. Ir-raġel qabba l-kelba fuq karrettun u mexa għal kważi sija mill-Birgu sal-Kalkara fejn hemmhekk rema lill-kelba fl-iskip. One News jista' jiżvela kif din hija t-tieni darba li r-raġel qed jiffaċċja akkużi brabta ma' moħqrija ta' annimali. Nifhmu li 23 sena ilu fl-1988 Gali kien instab ħati li kaġuna l-mewt ta' kelb wara li taħ daqqiet ta' siq. Dak iż-żmien huwa kien weħel 25 lira Maltin emenda. L-unika reazzjoni ta' Galja għal din is-sentenza kienet li huwa m'għandux minn fejn iħallas il-multa ta' 20,000 euro. Galja appella mis-sentenza. Biż-żieda mħabbra l-bieraħ fil-għaxija fil-prezz tal-fuel fl-aħħar sena litru petrol u litru diesel olew bi 22 ċenteżmu. Jirriżulta wkoll li l-prezz tal-petrol u d-diesel huwa ogħla minn dak f'pajjiżi oħra membri taż-żona euro li għandhom l-istess livell ta' għajxin ta' pajjiżna. Illum fetħet is-sena forensi li tfisser il-bidu ta' sena ġdida fi Qrati Maltin. Is-sena bdiet ċelebrazzjoni tal-quddiesa fl-oratorju tal-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Imbagħad din komplet fl-awla kriminali fejn f'kemmtejn li għamel il-President tal-Kamra tal-Avukati Ruben Balzan qal li wieħed ikollu jikkonkludi illi sabiex il-ġudikatura jikkonsidra l-bojkott bil-fors mill-punto di vista tagħha is-sitwazzjoni saret tali illi jittieħdu miżuri drastiċi. Min-naħa l-oħra l-Prim Imħallef Silvio Camilleri qal illi ilu li wasal iż-żmien li jkun hemm rikonsiderazzjoni tal-kundizzjoni tax-xogħol tal-ġudikatura sabiex din tkun tista' tagħti servizz aħjar. Is-sindku taż-Żebbuġ Għawdex Carmelo Saliba nstab ħati mill-qorti ta' Għawdex li meta kien sindku f'isem il-Partit Nazzjonalista ordna li jingħata konkos fi proprjetà privata mingħajr il-permess ta' sid din il-proprjetà. Il-każ imur lura għal Ottubru tal-2009. Fil-qorti Saliba ammetta l-akkużi u kien immultat 200 euro. Mhux magħruf jekk sentejn ilu meta ġara l-każ il-Partit Nazzjonalista kienx ħapasti disċiplinari kontrih. Dalgħodu bdiet sena akademika oħra fl-Università ta' Malta. Il-bidu ta' din is-sena bdiet taħt kontroversja dwar il-kors tal-għalliema. Fil-fatt dwar din il-kwistjoni għamel referenza għalija llum fid-diskors inaugurali tas-sena akademika il-President tal-KSU. Ingħatat ukoll tislima lil Sara Ġina Ġus li bħallum ġimgħa tilfet ħajjitha f'inċident tat-traffiku fi Spanja.